Aktar minn 26,500,000 passiġġier għamlu użu mis-servizz ta' trasport pubbliku fl-ewwel 6 xhur tas-sena. Din kienet tfisser żieda ta' 1.5 miljun passiġġier jew 6% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan joħroġ minn statistika maħruġa minn Transport Malta li turi wkoll li f'Ġunju kien hemm żieda ta' 7.7% f'passiġġiera li jagħmlu użu bit-trasport pubbliku meta mqabbel mal-2018, żieda li ssarra fi ftit aktar minn 351,000 passiġġier. One News tkellem mal-Ministru għat-Trasport u l-Infrastrutturi Borġ li stqarr li wara li din is-sena is-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn ġie estiż għaż-żgħażagħ kollha ta' bejn l-14 u l-20 sena kien aktar minn 31,400 li gawdew minn dan is-servizz b'nefqa ta' €1,600,000. Is-sena l-oħra konna qed nitkellmu fuq rekord. Din is-sena għandek 6% iżjed fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. U dan anke minħabba li bħala gvern iddeċidejna li nestendu minn 14 sena sa 20 sena trasport pubbliku b'xejn lil kulħadd. U allura għandek eluf ta' żgħażagħ jidher li madwar 30,000 li qed jagħmlu użu minn din l-iskema b'xejn lil tal-gvern. Il-Ministru Borġ żied jispjega kif fattur ieħor importanti f'din iż-żieda qawwija fil-passiġġieri kienet it-titjib fl-effiċjenza tas-servizz, dan speċjalment f'attivitajiet kbar tal-massa bħala Isle of MTV ta' ftit jiem ilu. F'dak li għandu x'jaqsam anke attivitajiet tal-massa qed naraw kif it-trasport pubbliku huwa anke soluzzjoni sabiex in-nies tasal fid-destinazzjoni fil-ħin mixtieq. L-Isle of MTV kien a case in point fejn kellek eluf ta' nies li jażlu jiċċaqalqu bit-trasport pubbliku u anke bil-ferries. Minkejja dan, il-Ministru Borġ saħaq li għad fadal xisir sabiex iktar nies jieħdu vantaġġ mit-trasport pubbliku u bekk jonqsu l-karozzi mit-toroq. Ma jfissirx li wasalna, jien għadni minix kuntent illi għandek sfidi tal-capacity. Per eżempju, huwa ċar li rridu nżidu il-frekwenza ta' ċertu rotot, rridu nżidu anke il-vetturi għaliex issa wasalna f'punt fejn ma nistgħux inġorru iżjed. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.